Fl-aħħar ġranet tal-kampanja elettorali seħħew dawk li l-Partit Nazzjonalista jiddeskrivihom bħala kombinazzjonijiet, iżda l-uħud jgħidu li huma indikazzjoni ta' kif il-Gvern juża poteri statali biex jieħu gwadan partiġjan. Fosthom jissemmew 7.9 miljun euro refunds fuq it-taxxa li l-Ministeru ta' Tonio Fenek ħareġ fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja. Imbagħad kien hemm qatta proġetti illi infetħu biex xogħol maġġel fuq uħud minnhom iżda kien għadu għaddej sal-aħħar minuta. Tant laqgħu mistoqsijiet jekk is-xogħol sarx sew jew jekk infetħux blaġla għall-apparenza. L-aħħar wieħed kien dak tad-diġġ tal-Mdina, proġett li kien imwiegħed f'Jannar tal-2011 u li kellu jkun lest sal-aħħar tal-2012. Madankollu dan il-proġett mhux talli ma kienx lest is-sena li għaddiet talli sal-jum innifsu li fih infetaħ il-proġett kien għadu ma ġiex finalizzat. Fuq is-sit sa sija qabel l-inaugurazzjoni, One News osserva inġenji għaddejjin bix-xogħol fost Knatan u Munzelli tal-Ħamrija. Kien għadu qed jitneħħa wkoll container użat fil-proġett bil-ħaddiema jiġru minn post tal ieħor biex itellgħu kemm jista' jkun xogħol qabel l-inaugurazzjoni. Dan fl-istess ħin li t-tekniċi kienu diġà waslu fuq il-post biex iqabdu s-sound għad-diskorsi tal-ftuħ. Min ritratti mibgħuta mit-telespettaturi tagħna ħareġ ukoll ix-xogħlijiet fl-aħħar jiem kienu anke għaddejjin bil-lejl. Sitwazzjoni simili kienet dik tal-Adventure Park fl-Arp Għawdex li l-Prim Ministru fetaħ fit-23 ta' Frar fejn sa ftit tal-ħin qabel, kif jixhdu dawn il-filmati, ix-xogħol fuqu kien għadu għaddej blaġla. Jumejn wara kien hemm l-istess tip ta' atmosfera fiċ-ċentru ċiviku ta' Swieqi, ferneżija sħiħa biex il-proġett jidher li tlesta minkejja li kien evidenti li x-xogħol infrastrutturali kien għadu għaddej. Dan apparti ż-żewġ teatri tal-operazzjonijiet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li nfetħu mill Lorenz Gonzi fil-kampanji elettorali iżda li kienu mingħajr apparat.